L-istorja li se naqra issa hija storja tal-waħx. Meħuda mill-ktieb Il-Waħx ta' Ħaż-Żabbar ta' Paul J. De Bono. U l-istorja jisimha Id-dar minsija. Missieri twilet in-naxxar. Meta kellu 5 snin safa il-tim minn ommu. Bilkemm għaddew sentejn meta l-imsejken missieru wara marda qasira u kiefra kien imbarram ukoll. Kienet il-ħniena ta' Tziju li ġabret lil dan it-tifel taħt il-ħarsin tiegħu. It-Tziju kien joqgħod il-belt u kien armat ta' ħajjat. U bat lil missieri l-iskola sa ma kellu dawk 12 sena u wara għalmu s-sena ta' ħajjat. Missieri kien għaqli u ħabrieki, tgħallem sew is-sena u wara ħaf idejh il-ħanut ta' Tziju meta dan irtira mix-xogħol. Billi l-parroċċani tiegħu tista' tgħid kienu joqogħdu l-belt, missieri ħtieġlu ma jkunx il-bogħod minnhom għalkemm baqa' miġbud lejn in-naxxar fejn il-parti l-kbira tal-familja tagħna kienet toqgħod. Ma kienx jgħaddi xahar li ma jasalx wasla sem. F'dak iż-żmien konna noqogħdu ġo dar kbira li kienet tagħti għal fuq il-port il-kbir. Billi missieri kien qorob is-60 sena, ma baqax iżomm ħafna xogħol bħal qabel. Ħieles mix-xkiel ta' xogħol jibes, missieri xtaq jikri dar fil-kampanja biex meta jiftlilna fis-sajf immorru nqattaw xi jumejn fiha. Jien rejt il-fema li nikru dar x'imkien qrib in-naxxar. Dan aktar x'kien għaliex kont naf li missieri kien twilet hemm u kien baqa' miġbud lejn dan ir-raħal arjus u wkoll għaliex jien inħobb il-palk u xtaqt li nkun nista' nieħu sehem fir-rexti li l-għaqda tal-palk tan-naxxar kienet tħejji matul is-sajf. Matul dik ir-rebbija kont għadni l-kulleġġ inħejji ruħi biex nersaq għall-matrikola. L-aħbar li nbiddel l-arja u li nistrieħ ftit wara xhur sħaħ ta' studju ilqajta bil-ferħ. Missieri fehem il-ħsieb tiegħi u ddeċida li jasal wasla san-naxxar. Xi jumejn wara qabad karozzin u mar in-naxxar. Dan idumu jarrex lawnu lin biex jara jekk xif xi dar battala, tista' tgħid l-għodba kollha. Staqsa l-tzijiet kollha li kienu joqogħdu hemm iżda kien kollu għal xejn. Fl-aħħar għamel il-ħsieb li jmur bil-griżmu f'xi ħanut. Fil-waqt li kien qed jixrob bela kafè u jitħaddid ma' xi 4 bdiewa, tarfilhom il-ħsieb tiegħu li jixtieq jikri daqsxejn ta' dar għas-sajf. Ħaddiet, raġel mibrum mibni b'saffejn u ruxxan, dar fuq missieri u taħ il-bxara li kien hemm dar qadima u kera, iżda kbira, fit-tarf tar-raħal li kienet battala. Għallu wkoll li s-sit kien ċertu Ġanni Muscat, magħruf aħjar b'Tabu Qaru. Xi irġiel li kienu qegħdin imeċilqu kisra fuq mejda fir-rokna tal-ħanut qalu lill-missieri li din id-dar kienet ilha battala dawn l-aħħar 5 snin. Missieri bħal is-somma għal din l-aħbar, iżda tajjar il-ħsieb li daħallu f'moħħu u ċ-ċassat għad iħares fiss lejn il-bdiewa li kienu qed iħarsu lejh bla ma jgħidu kelma. U ma setax jifhem għaliex kienu baqgħu sikta u wara ftit intebaħ li kienu qed jitħattu bejniethom minn taħt l-ilsien. Il-ħsieb ħażin li kien daħallu f'moħħu is-sokta jberren iżda għamel l-almu u staqsihom x'kien it-tlaqliq u l-emis tagħhom. Wieħed mill-bdiewa qallu kollu temtim li jgħinu kienet ilha li okritu minn dik id-dar għax kien sema xi għajdut li xejn ma kienu sbieħ. Intqal is-sok tar-raħħal fil-waqt li baxxa leħnu u resaq qrib missieri li meta xi ħadd ikun għaddej minn ħdejn id-dar matul il-lejl jinstemaw bħal ħsejjes ta' ktajjin u xi tinwieħ li ma tistax tagħti tifsira tagħhom. Missieri bid-daħqa fuq fommu qal lil dan ir-raġel li dawn il-ħwejjeġ kienu ħrejjef ta' tfal u li dawn il-flieles ma kinux jemnuhom għajr nies li baqgħu lura u mingħajr skola. Il-bdiewa għamlu ħilithom kollha li jfehmu lill-missieri li hu kien fil-ħażin
u ma tawħ il-parir li jwarrab kull xewqa li jikri dik id-dar. Meta raw li missieri kien sod fil-fema tiegħu, huma ma ssuktawx isaħħu l-fema tagħhom. Dan ġara għaliex missieri kien miġjub ħafna fir-raħal u wkoll għaliex il-bdiewa kienu jbaxxu rashom għal dak li jgħid missieri billi kienu jafu li hu trabba l-belt u tgħallem l-iskola. Missieri fl-aħħar staqsal il-wieħed mill-irġiel biex imur miegħu għand sit id-dar. Wara li serpu xi sqaqien dojoq, fl-aħħar waslu quddiem dar kbira li l-faċċata tagħha kienet għadha kif tbajdet fl-isfar. ċensu, għax hekk kien jismu sieħeb missieri, qallu li kienu waslu. Wara ftit li ħabtu l-bieb, ġiet tfajla u għaltilhom li s-sit kien fuq u għamlitilhom is-sinjal biex jgħaddu. Kienu daħlu u qagħdu bil-qiegħda fuq sufan qadim, meta der raġel b'mustaċċi żgħar u xaru iswed tuta. Kien libes mies kaħla u qalsiet tal-kaki. Wara li jselmilhom, staqsihom x'kellhom bżonn. Missieri wara ftit fehmu x-xewqat tiegħu. Is-sit mill-ewwel qabel li jikrilu d-dar u missieri ħallas l-ewwel kera bil-quddiem. Kien l-ewwel jum tal-btala tal-iskola. Missieri u ommi kienu mħabbtin isorru xi ħwejjeġ u bżonnijiet oħra tad-dar. Meta s-sarar kienu lesti, ġarrejnu kollox isfel u għabbejnihom fuq karozzin li kien qed jistenna ħdejn il-bieb. Irkibna u tlaqna lejn id-dar tan-naxxar. Kienet għodwa sabiħa ħafna għalkemm kemm xejn sħuna. Ħadna gost ħafna għaddejjin bil-qajla għall-perraba. Il-ħsad kien fl-aqwa tiegħu u wieħed ma setax ma jissaħħarx jara l-bdiewa bieżla jidirsu l-qamħ isfar mill-lewn id-deb, qamħ li kien qed jiġi imfarrak fuq il-qija mas-saqajn tal-baqar u taż-żwiemel. Kollox kien qisu qed jitbissem taħt ir-raġġi qammiexa tax-xemx. Fil-11 wasalna n-naxxar. Ħattejna s-sarar u ommi qadet qiegħed kollox floku. Wara kienna ħafif billi ma kienx hemm żmien li wieħed isajjar. Ommi u missieri telgħu fuq jistrieħu għax kienu għajjenin bit-taħbit tal-għodwa. Jien sfajt waħdi u għamilt il-ħsieb li noqgħod indur madwar id-dar. Mort fil-ġnien u rajt li s-siġar kienu traskurati ħafna. Il-weraq kien sfajjar u mawweġ ganċ, xieda li kienu mejtin bil-aċċ. Ħaxix ħażin u ħurrieq kien joħnoq l-art kollha li kienet ilha ma tara masqa żmien twil. Fl-aħħar inżilt fil-kantina u ndbaħt li kien hemm rieħa tinten. Biex mort fil-kantina kien jeħtieġ li ninżel 4 tarġiet. F'nofs dan il-passaġġ dejjaq u mudlam sibt bieb żgħir baxx. Ftaħt il-bieb u dħalt ġo kamra żgħira li kienet maħnuqa minn kull arja u dawl. Wara neħriġt mort indur il-kmamar l-oħra. Kmamar kbar bil-ħnejjiet, kmamar imdawla tajjeb. Ma nafx għaliex moħħi beda jberren fuq dik il-kamra mudlama ħdejn il-kantina. Għalkemm jien kont sajjem minn tarif ta' x'kien jingħad fuq id-dar, il-fellus laħaq daħalli u ma stajt inneħħih b'xejn. L-għajdut fuq id-dar sirt nafhom wara mingħand missieri li kien żamm kollox mistur ġo fih. Dawn il-ħmerijiet jien qatt ma amminthom u kull meta kont nisma' lill-ommi li kienet mara twajba mill-irħula issemmi fuq dawn l-ispirti, jien kont niddieħaq biha u kont ngħid li dawn kienu ħwejjeġ biex bihom ibeżżaw it-tfal. Għalkemm jien qatt ma ammint fihom, iżda bil-ħaq kollu ikolli ngħid li wara li ġrali rrid niblaħħa u nemmen f'dawn il-ħarsien, spirti, fatati, jew sejħulhom li tridu intom. U hemm nieqfu bl-ewwel parti tal-istorja tagħna.